Fid-dibattitu li sar dwar mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni biex tħassar l-avviż legali numru 76, il-Ministru Evarist Bartolo spjega kif dan l-avviż legali huwa maħsub biex ikunu mejjuna dawk iż-żgħażagħ li jaqgħu lura f'ħajjithom. Huwa qal kif mhuwiex biżżejjed li jkun hemm statistika u għaldaqstant l-informazzjoni se tkun miġbura b'mod li tista' sservi ta' għajnuna. Il-Ministru tal-Edukazzjoni semma wkoll li din l-informazzjoni se tkun qed toffri għajnuna lil dawk it-tfal li l-ġenituri tagħhom ma jagħtux każhom. Żied jgħid li permezz tal-informazzjoni miġbura se jintbagħtu nies biex joffru konsulenza biex l-individwi jersqu lejn id-dinja tax-xogħol u tal-edukazzjoni. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li matul il-proċess ta' tħejjija tal-avviż legali kien hemm korrispondenza mal-Uffiċċju tal-Kummissarju tad-Dejta li għenet biex kull stadju jkun approvat mill-istess kummissarju li kien inħatar fi żmien Gvern Nazzjonalista. U għalen kalfat li kieku f'dak kollu li sar l-intenzjoni ma kienieċ li jkunu mejjuna tfal, kieku kien isir kollox fil-moħbi. Fuq nota personali, il-Ministru qal li fl-40 sena li ilu jgħallem ħadd ma jista' jakkużah li abbuża minn xi informazzjoni li kellu fuq l-istudenti tiegħu. Fakkar ukoll il-Kummissjoni Ewropea kemm il-darba ġibdet l-attenzjoni ta' pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam fit-tħaris ta' dawk li jitilqu mill-iskola kmieni. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li jekk dan l-avviż legali ma jidħolx fis-seħħ, Malta titlef 2.4 miljun euro f'fondi mill-Unjoni Ewropea relatati maż-żgħażagħ. Huwa ħabbar ukoll li se jkunu indirizzati tħassib ġenwin li jista' jinqala' fosthom mill-ġenituri. Id-Deputat Laburista Anthony Agius De Celis fisser kif permezz tal-informazzjoni miġbura ikun jista' jsir studju, pjanar u jkunu implementati l-passi meħtieġa. Il-Ministru Michael Farrugia spjega kif in-nuqqas ta' għajnuna lil min ikollu bżonn iwassal biex faqar diġà eżistenti jintiret. Il-Ministru Helena Dalli qalet li kien hemm il-bżonn li ssir xi ħaġa konkreta li tgħin in-nies ikunu preparati għad-dinja tax-xogħol. Qalet ukoll li se tkun qed issir sorveljanza biex il-privatezza tal-individwi tkun imħarsa. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li se jkun qed jikkontesta dan l-avviż legali għand diversi awtoritajiet u qal li jekk ma jingħatax raġun f'Malta imur fl-Ewropa.